Il-maġġoranza assoluta tal-Maltin, 97% ta' dawk li għandhom 16-il sena jew iżjed jafu li tarmi barra f'postijiet pubbliċi huwa illegali. Din l-istatistika ħarġet mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO fisem il-Ministeru responsabbli mill-Ambjent fl-okkażjoni tal-Jum Dinji tal-Ambjent li jiġi immarkat kull sena fil-5 ta' Ġunju. F'dan l-istħarriġ ħareġ li 92% tal-Maltin jikkunsidraw li jixtru prodotti alternattivi b'inqas ippakkeġġjar meta jagħmlu x-xiri ta' kuljum. Ħareġ ukoll li kważi 2/3 tal-Maltin wieġbu li għax-xiri ta' kuljum jużaw bastijiet li jerġgħu jintużaw u 62% qalu li jevitaw milli jużaw bastijiet tal-plastik għax-xiri. Ħareġ li aktar prodotti li jinxtraw u li fihom il-plastik li jintuża darba biss huma il-fliexken tax-xorb li ammontaw kważi 80%, imbagħad ikel ippakkeġġjat jagħmel aktar minn 60% filwaqt li 51% huma kontenituri. Minn dan l-istħarriġ ħareġ ukoll li l-aktar skart innutat mormi fuq ix-xtut huma l-loqom tas-sigaretti u tazzi tal-plastik. Il-loqom tas-sigaretti ġew innutati minn iżjed minn nofs ta' dawk li wieġbu f'dan l-istħarriġ. Ħareġ ukoll li 83% tal-Maltin jafu li l-plastik jaffettwa ħażin sew il-ħajja tal-kreaturi marittimi, waqt li nofs dawk intervistati jafu bil-kampanja Saving Our Blue, il-kampanja favur l-indafa fil-baħar ta' madwarna.